L-interess kif diġa semmejt hemmhekk għadu. Jiġri aħna għandna interess kbir, mhux fuq livell, jiġifieri fuq livell ta' banek. Hija dejjem iktar diffiċli għaliex minkejja li hemm attività ekonomika kbira, is-suq lokali bħalak li hu. Is-suq domestiku huwa suq żgħir għal dawn il-banek internazzjonali. Allura qegħdin f'sitwazzjoni li inti tista' tiġbed ċertu ammont ta' banek li forsi kollhom banek li jkun iktar iffukat fuq ċertu attività. Dik qegħdin nagħmluha u qegħdin diskussjonijiet magħhom ma' l-interess ekonomiku mhux fuq banek biss, jekk naraw il-mijiet ta' kumpaniji u mijiet u mhux għexieren ta' mijiet ta' kumpaniji li qed javviċinawna, li qed jiftħu l-kumpaniji tagħhom u qed jaraw il-Malta bħala country u bħala pajjiż innovattiv li qed jidħol b'kuraġġ ferjas li l-ebda pajjiż ieħor ma kellu l-kuraġġ jidħol u issa qed imorru dik. Dik hija tiġi apprezzata. Jekk inħarsu eżempju industrija naf tad-DLT tal-blockchain. Hemmhekk nistgħu naraw kif Malta kienet l-ewwel pajjiż fid-dinja. Jiena meta kien batali għall-Prim Ministru bdejna naraw ukoll industriji ġodda li ħankunu qegħdin niffukaw fuqna. Dik kienet waħda mill-industriji li rajna li mhijiex faċli għax ħadd ma kien daħal hemmhekk, però b'kuraġġ dħalna għaliha. Naħseb issa wasalna f'sitwazzjoni vantaġġuża ħafna li fejn għandna numru kbar ta' kumpaniji u tistgħid l-istituzzjonijiet kollha jħarsu lejn Malta bħala pionier f'da settur. Din il-ġimgħa stess il-Prim Ministru jiena ġejna mistiednin mill-President Franċiż fejn hemmhekk stidinna l-Gaftek anke kellu lunch mal-Prim Ministru, konna wieħed minn 3 pajjiżi biss fid-dinja li ġejna mistiedna. Fejn hemmhekk tkellmu magħna u qalulna kif ħankun qed naħdmu flimkien ukoll sabiex aħna ngħidulhom kif imxejna f'dan is-settur u ngħinuhom jimxu triq magħna. Jiġu f'Malta li żgħar pajjiż fl-Ewropa tħares ukoll li tgħin pajjiżi kbar bħal Franza li jimxu din it-triq. U din xi ħaġa li aħna willing li nagħmluha u nkomplu nbuttaw l-qudiem. Semmejt niċeċ ekonomiċi ġodda bħal huma l-gaming, il-blockchain, l-artificial intelligence. X'qed jiġri aktar dan ir-rispett u taħseb jew tara li jista' jkun hemm xi forma ta' counter attack issa fuq dawn is-setturi wkoll? Għalhekk qed tgħid mill-oppożizzjoni ma nieħu xejn kbir. Però mhux ħataq għandna qalbna li għandek l-oppożizzjoni tibqa' għaddejja tina l-istalletti minn wara. Ġusta drajnihom u nibqgħu mixin. Hemm industriji ġodda, din is-sena kienet industrija fejn iffukajna fuq il-blockchain u hemmhekk naħseb irnexxielna niksbu pożizzjoni tajba ħafna internazzjonali fid-dinja. Fl-ewwel ta' Novembru bdew daħlu fis-seħħ il-liġijiet. F'dik l-istess ġurnata nidejna l-istrateġija tagħna, l-viżjoni tagħna fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali, l-AI. AI u IoT dawn huma setturi ġodda li issa bdejna naħdmu fuq ħalli s-sena d-dieħla tkun il-focus tagħna wkoll f'dan is-settur, però għandna industriji ġodda wkoll li ħabbarna wkoll u ħabbart fid-diskors meta kien hemm diskors tal-budget fuq is-segretarjat tiegħi. Bażikament ħabbart inizjattivi ġodda fejn jidħol e-sports. Din hija industrija ġdida wkoll tal-video game, video game design, tournaments, events ukoll relatati magħha, però wkoll nies li mill-aspett teknoloġiku li jiġu hawnhekk li joħolqu il-programmi tagħhom hawnhekk. Apparti minn hekk qed naraw ukoll industriji ġodda wkoll li għandu x'jaqsmu mal-ispazju. Hemmhekk qed inħarsu wkoll hija xi ħaġa innovattiva s'issa fid-dinja m'żewġ pajjiżi biss li daħlu f'din iż-żona, f'din l-area, u aħna ħankunu qed naraw li nkunu wkoll qegħdin nitlu mod b'saħħtu ħafna din l-industrija sabiex hemmhekk ukoll nesploraw inizjattivi ġodda. Għandek ukoll areas bħal quantum computing, powerful cloud systems li hemmhekk qed naraw ukoll li nimirħu f'din l-industrija, però kif qed tara qed naraw katina sa ta' inizjattivi li taqqat imbagħad l-istampa tal-viżjoni tagħna. Il-viżjoni tagħna hija li nagħmlu minn Malta powerhouse ta' innovazzjoni ekonomika. Hemmhekk inkunu nistgħu nassiguraw li l-ekonomija tagħna tkun b'saħħitha biżżejjed, tkun reżiljenti biżżejjed sabiex meta l-qudiem ikun hemm economic shocks li huma xi ħaġa normali li tiġri, l-ekonomija jkollok perjodu ta' booms and recessions, dejjem titlaw tinżel. Aħna rridu naraw li kemm jista' jkun jiflatten that line. Jiġifieri inti ma jkollokx fil-lijiet hawnhekk fil-li tinżel hemm isfel, jkollok stabilità, reżiljenti biex inti ma tkun ġejja d-daqqa jkollok biżżejjed cushion li inti ma jkollokx għalfejn tagħmel bħal pajjiżi oħra li tnaqqas il-pensjonijiet, iżżid it-taxxi, ma nibqgħu għaddejjin bil-ħajja li għaddejjin bħalissa wkoll li tassigurana għajxin aħjar.